Dan huwa t-tempju ta' għaltaxin. Għaw erba tempji għaltaxin. Hawnhekk nistgħu nsibu ġebel żgħir tont li kien jintuża biex iġorru ġebel kbar. Hekk kif nitlu mill-bib prinċipali tat-tempju. Nistgħu naraw diżinji fosthom l-ispirali, il-ħniżer, il-mos u l-muntun. Hawnhekk insibu l-ispirali. Hawnhekk fejn kienu jitolbu lill-allat. Fost dawn l-allat li nsibu f'Malta għandna il-mara l-ħoxna. Il-mara l-ħoxna hija l-alla tal-fertilità. Hawnhekk insibu ġebel iddiżinjat li jala l-aċċess għal ċertu kmamar. Dan huwa tip ta' qartal li nistgħu nsibu hawnhekk. Id-diżjien fuq dawn il-ġebel huwa tal-barri. Hawnhekk nistgħu nsibu toqob imnaqxin fil-ħajt li kienu ntużati biex iżommu il-bibien. Hawnhekk li qed naraw quddiemna huwa l-fuklar. Il-fuklar sabu ġebel roża li kien intużat għal ħruq. Hawnhekk tip ta' qartal ieħor li nistgħu nsibu hawnhekk. Hawnhekk ukoll nistgħu nsibu f'dalijiet li jistgħu joruna li ġieli jista' jkun hemm is-saqaf. Dan huwa l-aktar tempju ġdid fost l-erba. Hawnhekk nistgħu nsibu ġebel iddisinjat jimblokka kamra oħra. Hekk kif imorru għal-tempju ieħor. Nistgħu naraw li dan it-tempju huwa mwaqqa' ħafna. Dan reġgħu bnewh ħalli n-nies ikunu jistgħu jerġgħu igawduh kif kien qabel. Dan huwa l-eqdem u l-iżgħar tempju li nsibu hawnhekk. Ma tantx tfadlilna minn dan it-tempju daqskemm huwa antik. Dan it-tempju sabuh il-bdiewa li sabu ġebel kbir taħt l-art. Iżda Temi Żammit huwa l-persuna li skava dan it-tempju fin-1913. Jiena għamilt ħafna riċerka fuq dan it-tempju u fil-fatt mort hemm ukoll biex inkun nista' nagħmilha realistika daqskemm stajt. Ħadd ftit noti miegħi ukoll.